Il-wirja annwali tal-bidja u snajja fil-Gżira ta' Għawdex waslet biex terġa' tiġi organizzata waqt li l-aħħar tħejjiet għaddejjin bħalissa fil-ġonna ta' Villa Randell li ospitawa. Magħrufa aħjar fost l-Awċin bħala l-wirja agrarja ta' Santa Marija minħabba l-fatt li dejjem issir qrib il-festa ta' Santa Marija nhar il-15 ta' Awwissu. Diversi persuni Awċin, Maltin u anka turisti jiġu attirati għal din l-esibizzjoni tal-odda u l-bija li tiġi prodotta fil-Gżira, il-bejjem u anka snajja tradizzjonali. Il-Ministru għal Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri żar il-post u kummenta fuq l-importanza ta' din il-wirja li qed tqarreb il-170 sena tagħha mindu saret l-ewwel darba. U tenna li din il-wirja twassal għarfien akbar dwar il-prodotti friski u ġenwini tal-bdiewa u raħala Awċin, waqt li wiegħed li l-impenn tal-Ministeru biex jibqa' jsostni din l-attività li wkoll isservi bħala l-aqwa riklama l-ġid li kapaċi toħloq l-art Awċija. Propju tul issa li li baqa' qegħdin nitrasformaw u narmaw dak kollu li għandu x'jaqsam propju mal-wirja tradizzjonali li dis-sena tagħlaq il-169 sena l-wirja ta' Santa Marija. Wirja li hija assoċjata mhux biss mal-Festa ta' Santa Marija iżda wkoll hija wirja ċelebrazzjoni għal dak kollu li huwa prodott lokali, prodott agrikolu, snajja u tradizzjonijiet li jiġu propju ċelebrati hawnhekk. Kien fl-1855 meta twaqfet is-Soċjetà Agrikola e Industrijali bl-uffiċċju tagħha fi Strada Pietà, illum il-ġurnata magħrufa bħala Triq Monsinjur Giuseppe Farrugia. F'dik l-istess sena kienet saret l-ewwel wirja fl-iskola primarja tal-Gvern fi triq il-Vajringa ir-Rabat. Din is-sena l-wirja li jibxejn se ssir bejn nhar it-tlieta 13 ta' Awwissu sal-ħamis 15 ta' Awwissu fejn wara jiġu ppreżentati l-premijiet għall-aħjar prodotti u l-isbaħ annimali.